Father Fabio Attard, saċerdot mir Rabat Għawdex, ġie elett bħala rettur maġġur tal-Kongregazzjoni tas-Salesjani u għalhekk huwa il-11 il-suċċessur tal-fundatur Don Bosco. Bħala rettur maġġur huwa se jmexxi s-Salesjani madwar id-dinja b'impenn lejn il-karizma ta' din l-ordni li hija ffukata l-aktar fuq iż-żgħażagħ, il-foqra u vulnerabbli. Is-Salesjani għandhom preżenza f'136 pajjiż madwar id-dinja. Father Fabio Attard ġie elett fil-kariga f'laqgħa f'Turin li għaliha attendew il-provinċjali u d-delegati tal-ordni. Is-Salesjani għandhom 13,750 reliġjuż fit-92 provinċja madwar id-dinja. Father Fabio Attard għadu kemm għalaq 66 sena, ġie ordnat saċerdot 38 sena ilu u għandu dottorat fit-teoloġija morali. F'Malta huwa wettaq diversi ħidmiet ma' Salesjani li jinsabu preżenti f'Taslima u Ħaddingli u fl-2005 waqqaf l-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali tal-Knisja f'Malta. Għal 12 sena kien f'servizz għas-Salesjani madwar id-dinja bħala il-bniedem responsabbli mid-Dekasteru tal-Youth Ministry u fl-aħħar 5 snin kien ukoll ibbażat Ruma f'ħidma ta' formazzjoni għas-Salesjani. Il-Knisja f'Malta u Għawdex ferħu lil Father Fabio Attard għal kariga l-ġdida u f'telefonata ma' Father Fabio ftit tal-ħin wara l-aħbar l-Arċisqof Charles Xikluna, l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi u l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma awgurawlu għal ħidma l-ġdida tiegħu.